Mill-2019 126 persuna saru sidin ta' darhom permezz tal-iskema tal-equity sharing. Din l-iskema daħlet fis-seħħ 3 snin ilu u tkopri sa nofs l-ammont tas-self mingħand il-bank biex dawn il-persuni ikunu jistgħu jsiru sidin ta' darhom. Dawn ir-riżultati ġew ippubblikati fuq il-gazzetta kulħadd fejn ħareġ kif minnhom 31 kienu ġenituri separati miż-żwieġ. Minn dawn 26 kienu nisa bl-etajiet tagħhom ivarjaw bejn 42 u 57 sena. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej mal-Gazzetta Kulħadd qal kif dan qed iseħħ minkejja li żmien mhuwiex faċli biex il-banek kummerċjali jagħtu self li jlaħħaq mal-prezzijiet medja fis-suq tal-proprjetà dan minħabba il-perjodu qasir li jkollha persuna biex tħallas lura dan is-self meta mqabbel ma' xerrejja aktar iżgħar fl-età. Mekkej tenna li dawn l-istejer ta' suċċess jindikaw li meta l-istat jidħol fi sħab mal-privat jistgħu jinstabu soluzzjonijiet sostenibbli għal ċertu realtajiet li s-suq ma jkunx qed jindirizza b'mod partikolari dawk ta' nisa li sal-lum ma setgħux isiru siddin ta' darhom. Minkejja dan illum dawn huma l-maġġoranza tal-benefiċjarji ta' din l-iskema. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar qal kif l-awtoritajiet ma setgħux jieħdu riskju li jħallu lil dan il-grupp fis-soċjetà tal-popolazzjoni jaqbad it-triq lejn l-esklużjoni soċjali f'mument diffiċli. Mal-kulħadd Leonid Mekkej kompla jgħid kif il-ħidma tal-Gvern fis-settur tal-akkomodazzjoni mwafqitx mal-introduzzjoni ta' skemi bħal dawn, iżda indirizzat ukoll sfidi li tħallew fuq l-ixkaffa għal snin twal. Hawnhekk semma r-riforma fis-suq tal-kera li qed toffri saqaf deċenti lil bosta persuni. Dan hekk kif dan is-settur joffri alternattiva vijabbli għal diversi persuni u suq aktar regolat. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej fakkar kif l-iskema tal-equity sharing ġiet estiża għal dawk li għandhom aktar minn 30 sena b'din setejn individwi koppji ta' età iżgħar biex jaċċessaw is-suq tal-proprjetà billi tippermettilhom li jekkwistaw proprjetà fi sħab mal-Gvern.